Sforz mill-Partit Nazzjonalista biex għal darb'oħra jiddieħak bl-appoġġ li qed jikseb il-Partit Laburista minn individwi li fil-passat ma kinux assoċjati miegħu. Wara li fil-ġimgħat li għaddew qalu li pajjiżna m'għandux bżonn bidla fid-direzzjoni u li dawk li qed jingħaqdu mal-Partit Laburista huma atturi, il-ġimgħa fil-gżira l-Partit Nazzjonalista kompla bl-istrateġija tiegħu biex jipprova jagħtix jifhem li dawk li qed jingħaqdu mal-Partit Laburista mhumiex ġenwini. Fost dawk li tkellmu f'dan is-sens kien hemm il-Prim Ministru nnifsu. Kien hemm xi ħadd illum bad li email u qal li Prim Ministru jiena issa x'bajt mhux sa nivvota għallili 5 snin niġġielet għall-Mażra għad-dajsa u din il-Mażra ma ħadtix. Ħasra li għal xi ħaġa żgħira bħalma nintaqajjin ta' transfer, ta' bozza u ta' bankina ma noħorġux nivvotaw. Jiena mogġodar u waħda qalt li jiddispjaċini qalt li ma tkunx tikkonvinċuni, qalt li jiena beħsibni ninvvota lill-Partit Laburista. Il-Partit Nazzjonalista kompla wkoll bl-attakk tiegħu fuq l-istudenti, dan wara li l-istudenti tal-Università u l-MCAST taw l-appoġġ tagħhom lill-kawża tal-Partit Laburista u l-għajta ta' Malta tagħna l-koll. Ħaddieħor jużum biex itellef xi programm elettorali, biex itellef xi dibattitu elettorali. Xi kandidati oħra minn dan id-distrett ftaħru bil-programm elettorali nazzjonalista u l-wiedi li fih li spjegawhom bħala solidi u li jixbħu lill-GPS. Aħna hawnhekk aħna tagħna mhux firrieħ jekk titfgħu mal-art u tfajtu hemm dak solid, dak kollu solid hemm. Hekk m'għandniex roadback hawnhekk, f'hawnhekk naħseb li għandna GPS. Nikbulu turizmu u jtina soluzzjoni. Isib li nagħtiq mal-ewwel, jekk ngħidu edukazzjoni nsibu mal-ewwel kollox ippreparat għall-ġejjieni. U fost id-dikjerazzjonijiet ta' Appari Dejn Sodi, il-kandidati Nazzjonalisti ħeġġew lill-elettorat biex jagħti lill-Malta 5 snin oħra ta' Lorenz Gonzi li ddiskrivewh bħala l-Prim Ministru tal-lum u ta' għada. Sabiex neleġġu gvern ġdid nazzjonalista. Hemm bżonn, għandna bżonn. U nagħmlu koraġġ, koraġġ ħbib tiegħi. Koraġġ wasalna, imxejna ħafna l quddiem u kelban bin irid nagħmlu 5 snin oħra. Għax importanti għal kulħadd, inkluż għall-Laburisti li fid-9 ta' Marzu jerbaħ il-Partit Nazzjonalista. Grazie. Dan huwa l-Prim Ministru tal-lum u ta' għada.